Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Indunajtu fejn qiegħed jien? Araftuh il-post! Ekku, proset! Qiegħed fil-klassi tal-iskola. Kemm bisabiħa hawnx dil-klassi? Isma', intom tħobbu tmorru l-iskola tfal. Fil-klassi jkun hemm l-allima. Intom tafu x'inhuma l-allima u x'vera. L-allima huma n-nies li jgħallmuna ħafna affarijiet sbieħ importanti. Bħal kif nikteb, kif naqra, kif inħares lejn id-dinja ta' madwari u nitgħallem affarijiet ġodda kull jum. Xi drabi jgħallmuna minn fuq xi ktieb, bħal dan nara ta' isfel. Xi drabi jgħallmuna bil-logħob. Kemm nieħu gost nilab jien. U xi drabi anke b'xi kanzunetta jew xi storja sabiħa. U tafu xiex? L-allima tagħna mhux biss jgħallmuna, imma anke jisimgħuna, jgħinuna u jagħtuna l-kuraġġ meta jkollna bżonn dejjem. L-għodwa tajba! Illum Zizi, Kika u Tetu qegħdin fil-klassi ma' Miss Claire. Miss Claire dejjem tħejjilhom ġurnata mimlija affarijiet sbieħ u divertenti. Illum għandhom żewġ attivitajiet. L-ewwel se jpinġu biż-żeba' u wara se joħorġu barra jilagħbu bil-ballun. Kemm ħajjieħdu pjaċir. Kulħadd beda jpinġi xi ħaġa differenti. Zizi qed tpinġi siġra kbira ħadra. U Tetu. Hemm x'qed tpinġi Tetu? Dik pizza? Tetu qed ipinġi pizza. Kika tixtieq tpenġi xemx sabiħa u safra. Imma ż-żeba qiegħda daqsxejn il-bogħod. U Kika ma tistax tilħaqha. Kika, bl-edukazzjoni, qed tistaqsi lil Miss Claire jekk tistax tnawlilha il-vażett taż-żeba safra. Kemm hu sabiħ meta nitolbu l-għajnuna bil-pulit. U issa Kika qed tpenġi xemx tiddi fuq il-pittura tagħha. Għandi mistoqsija għalikom tfal. Tiftakru Tetu x'kien qed ipinġi? Għażlu waħda minn daw li ġejjin. L-iskola. Tetu kienet ipinġi tajjer ta' karozza? Il-klassi tal-iskola. Tuffiħa ħamra jew pizza? L-allima. Tetu kien qed ipinġi pizza. U wara ġejja mistoqsija oħra. Ktieb wieħed. X'kulur kienet iż-żeba li ridet Żewġ tuża kodba. Kika? Ħadra? Safra? Jew blu? 3 kodba. Issa tfal, il-ħin għaddej. Iż-żeba li ridet tuża Kika kienet safra biex tpenġi x-xemx. Tfal! Meta jkollna bżonn xi ħaġa, tajjeb li nistaqsu għall-għajnuna, dejjem. Imma hemm ħafna modi differenti li nistgħu nistaqsu għall-għajnuna. Nistgħu eżempju ngħidu irrid iż-żeba jien. Imma dan ma tantx mod sabiħ u x'vera u jista' jdejjaq lill-oħrajn ukoll. Kemm huma żbaħ jekk ngħidu għandi bżonn għajnuna jekk jogħġbok? Jew tista' tgħinni ftit jekk jogħġbok? Jew tista' turini ftit jekk jogħġbok? Nistgħu wkoll nollu jdejna bil-kwiet, nistennew sakemm l-allima tarana u mbagħad ngħidu dak li għandna ngħidu. Importanti wkoll biex ma nitkellmux fuq xulxin. Hekk nuru rispett lil xulxin dejjem.
Tfizza l-fira u hemm tilfet il-kartira. Min ħajjejna għandha bżonn tal-pulizija. Nunu għala kurunetta u ma jafx kif għandu jdoqqa. Min ħajjejnu għandu bżonn jgħid lill-għallim. Ġiġi weġġa jidu ziqu kif ser jagħmel biex ifiqu. Min ħajjejnu għandu bżonn l-imtermir. U ftit ma tiflax għandha tagħmel li ma tafx. Min ħajjejna għandha bżonn tmur Santa Bib. Kikarat ħafna duħan hemm xi nar mhux bot mid-dar. Min ħajjejna għandha bżonn tgħid lill-pumpier. Kemm ħobbuna l-għalliema? Som il-supereroj tagħna. L-għalliema jgħinuna, jgħalmuna u jieħdu ħsiebna. Imma għandhom ukoll xi regoli biex iħallsuna. Bħal meta nollu jdejna qabel ma nitkellmu. Jew li noqogħdu nisimgħu meta jkun qed jitkellem ħadd ieħor. Jew pereżempju wkoll meta jgħidulna biex nimxu minflok niġru. Jew biex inżommu idejn xulxin. Dawn ir-regoli mhux qegħdin hemmhekk biex idejquna, imma biex jipproteġuna. Huma jafu fejn hemm il-perikli li aħna forsi ma narawx u x'vera. Li nobdu r-regoli huwa l-aħjar mod kif nibqgħu siguri waqt xi logħba jew waqt xi ħaġa tal-iskola. Ħanħallikom tfal, narakom! Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ciao.